Għal sena oħra, il-Forum Żgħażagħ Laburisti organizza konsultazzjoni għaż-żgħażagħ mal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ftit ġimgħat il-bogħod mill-budget għas-sena d-dieħla. Kieran Bruno, il-Viċi President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, qal li din hija opportunità għaż-żgħażagħ biex jagħtu l-kontribut tagħhom fil-proċess ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Wara s-suċċess li kellha l-attività tas-sena l-oħra bħala eżekuttiv tal-Forum Żgħażagħ Laburisti ddeċidejna li niftħu din il-laqgħa ta' konsultazzjoni mal-Ministru Scicluna għall-membri kollha tagħna sabiex bekk inkunu nistgħu ntuhom l-opportunità li flimkien iresqu l-quddiem il-proposti u l-mistoqsijiet tagħhom u kif ukoll jifhmu aktar mill-viċin il-proċess tal-budget. Matul din il-laqgħa tqajmu diversi temi li jolqtu liż-żgħażagħ. Bħala laqgħa kienet waħda ta' suċċess fejn iż-żgħażagħ setgħu jifhmu aħjar x'inhu jiġri minn wara l-kwinti u x'inhu jwassal sabiex pajjiżna qiegħed jikseb dan l-andament ekonomiku tant pożittiv. Ukoll setgħu jifhmu aħjar u mill-viċin x'miżuri hemm imposta sabiex ovvjament inkomplu ngħinu aktar iż-żgħażagħ. Il-Ministru Edward Scicluna esprima l-entużjażmu tiegħu għall-ġenerazzjoni li ġejja u tenna l-fiduċja tiegħu fiż-żgħażagħ Maltin. L-entużjażmu tagħhom ma jissupera ħadd, is-serjetà, l-viżjoni huma l-leaders ta' għada u nkun dejjem pjaċir tiegħi. Kull sena illi nindirizzhom u nfehmhom fejn hija l-ekonomija, fejn irid imur il-budget u fejn il-viżjoni ta' dan il-gvern. Xi ħaġa li japprezzaw ħafna. Min barra li wieġeb il-mistoqsijiet ta' dawk preżenti, il-Ministru Scicluna tkellem ukoll dwar l-andament ekonomiku Malti. Stqar kif pajjiżna minn dejjem kellu sens ta' għaqal ekonomiku, dan hekk kif Malta hija gżira żgħira dipendenti biss fuq ir-riżors uman. Qal li dan il-gvern se jħalli lill-ġenerazzjoni tagħhom il-ġid minn flok id-dejn.